Ġie ffirmat ftehim bejn il-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali u SOS Malta biex jiġi ffinanzjat il-programm kellimni.com dan għal 3 snin bis-somma ta' €170,000 fis-sena. Dan il-programm beda madwar 5 snin ilu bejn SOS Malta, Aġenzija Poċ, Aġenzija Żgħażagħ u s-Salesjani ta' Don Bosco u għantiż biex tfal u adolescenti jkunu jistgħu jikkomunikaw ma' professjonisti permezz ta' għodod teknoloġiċi. Is-sena l-oħra ġiet żviluppata app li t-tfal u l-adolescenti jistgħu jinniżlu fuq il-mobile u li minnha jistgħu jikkomunikaw direttament ma' professjonisti li jaħdmu f'dan il-programm dwar diffikultajiet li jistgħu jiltaqgħu magħhom tul il-ħajja tagħhom. Claudia Taylor East, il-kap eżekuttiv ta' SOS Malta, spjegat li dan il-proġett huwa wieħed minn 4 li jeżistu madwar id-dinja flimkien mal-Kanada, l-Iżvizzera u l-Irlanda. Kellimni.com se jkun il-pilota għaw Malta biex kulħadd jinduna kemm hu importanti li l-istrateġija diġitali tinkludi daw is-servizzi soċjali. Naħseb iż-żgħażagħ illum kulħadd jaf u aħna wkoll nafu li kulħadd qiegħed fuq il-mobile phone u kemm hu importanti li jekk bniedem għandu bżonn l-appoġġ għaddej minn problema li se jsib l-appoġġ there and then. Id-dinja hija maġla u llum ħadd ma jistenna għall-appoġġ u naħseb kellimni.com dak hu llum. Issa s-servizz qiegħed jaħdem 24 siegħa kuljum bilan li tfal u żgħażagħ kull meta jkunu affaċċjati bi problemi emozjonali, bullying, esklużjoni soċjali u jew kull xorta ta' abbuż jistgħu dejjem isibu professjonisti biex jismawhom. Sabiex dan ikun possibbli, Taylor East qalet li hemm 3 professjonisti full-time, 8 part-time u 35 volontiera il-koll imħarġa biex jindirizzaw it-tħassib ta' dawn it-tfal u l-adolescenti. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia fakkar ukoll li ntlaħaq ftehim bejn kellimni.com u l-FSWS biex telefonati li jidħlu fuq il-179 jiġu referuti għand psikologi li se jkunu jaħdmu mal-programm kellimni.com.